Ikollna nikkonkludu li l-kap tal-Oppożizzjoni mhux veru qed ifittex il-verità imma l-punti politiċi. Dan kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat dwar il-każ tal-inċident ta' nhar l-Erbgħa li involva pulizija assenjat mal-Ministru tal-Intern. Minħabba d-dubji li l-Oppożizzjoni qed turi f'dan il-każ, il-Prim Ministru stieden lill-Oppożizzjoni biex tkun li tappunta ex-ġudikant tal-fiduċja tagħha biex imexxi l-inkjesta maġisterjali. Naħel ngħidu l-Oppożizzjoni tagħżel persuni u l-persuna li tagħżel tkun mhux biss membru tal-bord ta' inkjesta imma tmexxija hi tippresedi il-bord ta' inkjesta ħalli żgur ħadd ma jkollu l-ebda dubju illi kien hemm xi ħaġa li ma sarit sew. Joseph Muscat saħaq li din hija offerta bla preċedent, offerta li sal-mument tal-intervista il-kap tal-Oppożizzjoni kien għadu maċċettax. Il-Prim Ministru saħaq li minn din l-inkjesta irid li toħroġ il-verità. Ara taħsbu li hawn xi ħadd kuntent dak li ġara. L-ewwel wieħed kif diġà qed irrabjat u ddisgustat b'dak illi ġara u l-ewwel wieħed irid inkun ċert li joħorġu l-fatti kollha, li toħroġ il-verità kollha. Jidher però żied jgħid il-Prim Ministru li Simon Busuttil ma jrid xejn minn dan kollu. Fl-istess intervent il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem ukoll dwar il-budget għas-sena li ġejja. Budget li ntlaqa pożittivament. Budget li jkompli jibni fuq is-suċċess tal-budget tas-sena li għaddiet fejn tenna li flok bailout inkisbu riżultat pożittiv wara l-ieħor. Dan biex tikber l-ekonomija, iktar nies tidħol fid-dinja tax-xogħol, il-benefiċċji soċjali imorru għand min verament għandu bżonnhom u li titkattar il-bżulija.